l-okkażjoni jew il-ħarġa li jmiss. Tiftaħ il-gwardaroba u tikkonfondix sa tilbes. Għax ma tippruvax tilbes lil-Ġesu. Żgur illi taqla ħafna wow mill-missier innifsu. Prova. San Pawl fl-ewwel ittra, l-ewwel qari tal-lum fl-ittra lill-Galatin isemminna li kollox huwa taħt id-dnub sakemm inħeles minn Ġesu innifsu. Issa dan ifisser li id-dnub kellu ħakma fuq il-bniedem, tant illi l-bniedem waħdu ma setax bl-ebda mod jinqala minn dik il-ħakma. Id-dnub kellu ħakma assoluta. Sakemm ġie Ġesu u dik il-ħakma, dik l-iskjavitu tad-dnub, Ġesu ħelisna minna u allura minna nis ħielsa, nis liberi, biex inkunu nistgħu inħobbu tassew lill-Alla innifsu. X'kien qiegħed jagħmel allura Ġesu fuq is-salib? L-aqwa mod li lilna f'dina ħelisna minn dak il-jasar tad-dnub. Biex ilibbisna dan l-bisi ġodda tiegħu, il-bisi partikolari tiegħu li lilna jagħmluna nies tassew ninoġbu minn Alla l-Missier innifsu. Fuq is-salib, Ġesu kien qiegħed jgħid l-ikbar iva tiegħu lill-Missier tant li kien lest li jmut għal dak kollu li qal u dak kollu li jagħmel għax kien skont ir-rieda tal-Missier dak li xtaq il-Missier minnhom il-bnedmin. Imma min flok il-bnedmin li lill-Alla qalulu le. Mela x'kien qiegħed jagħmel fuq is-salib Ġesu? Kien qiegħed bħala bniedem jgħid iva lill-Alla kbira biżejjed biex tkopri lill-bnedmin kollha, minn flok il-bnedmin kollha għax hu kien bniedem. Imma mbagħad dik l-iva kienet kbira biżejjed biex tissodisfa anke lill-Alla l-Missier għax Ġesu kien Alla wkoll. Fuq is-salib saret intqalet iva kbira lill-Missier ta' obbidjenza lill-Missier. Minn Ġesu bniedem biex jirrappreżenta lill-bnedmin kollha imma Alla wkoll. Jiġifieri biex tkun kbira biżejjed li tissodisfa lill-Alla. L-iva ta' Ġesu tal-fidwa fuq is-salib din kienet l-iva li qalbet rasa l-isfel il-le u l-lejiet kollha tal-umanità bid-dnub tagħhom. Xi kultant aħna wkoll nibdlu mhux biss lill-biesi imma nkannuċċalijiet biex ikunu jaqblu anke mal-biesi tagħna. Kif ġrala dik il-mara lill-Ġesu ħarset lejh bin-nuċċali ta' bniet ma' biss, anzi probabbli ta' omm u faħritu li hu kien bniedem li kien raġel ta' omm tajba imbierek il-ġuf li ġabek u s-sidel li rdajt. Ġesu jgħidilha ħanibdillek ftit in-nuċċali u nagħtik in-nuċċali tiegħi iktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma tal-Missier, il-kelma ta' Alla u jagħmluha. Ilbes dan in-nuċċali u lili tarani kuluri differenti. Lili tarani skont ma' jien tassew dak li qal l-iva perfetta lill-Missier biex iwassal lill-bnedmin ħalli jeħilsu minn dak il-jasar tad-dnub li kien jaħkimhom. Il-paċi magħkom.